Il-minuta tibda issa. Mark Xuereb, artist viżiv. Mark, minn fejn jiġi dan il-bżonn biex toħloq? Ma tiġix biss minn post wieħed narajn ġieli ma jkollix idea x'ħana, pereżempju imbagħad toħroġ xi ħaġa interessanti ngħid tista' tkompli biha. Ġieli wkoll noħloq xogħol wara żmien ta' riflessjonijiet u taħsieb. U kif għajnetek l-arti bħajtek? L-arti f'ħajti tilab rol ċentrali ħafna. Nkun għaddej daqsxejn żmien challenging pereżempju nagħmel xi ħaġa tal-arti nħossha li tgħinni, speċjalment xi tara l-final results tieħu sodisfazzjon tagħha. Jekk minn banda l-oħra l-ħajja tkun għaddejja sewwa tkompli tikkomplementa l-ħajja eżatt. U l-eżibizzjoni il-ħajja ħolma minn fejn ġiet? Darba kont qiegħed ma' sħabi insomma konna qegħdin barra u jien hemm sieħbi qalli tox tinkwieta l-ħajja ħolma bro għamilli. U aktar ma taħseb fuq aktar ġiet tagħmel sens. Pereżempju l-ħajja fil-li qegħdin u fil-li m'għadni xaw, x'inhu vera, x'inhu x'mhux. Ġieli tħuf nofs ħolma kiseb mifxul tgħid feqija ta' hekk. Din l-eżibizzjoni qed nipprova ntella xogħol li jisu jilab ma' dan il-line bejn ir-realtà u l-ħolm. Forsi anke jiblega daqsxejn it-tnejn l-huma.